Id-Deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo qiegħed jiġi mbottat biex jikkontesta l-kariga ta' Viċi Kap għall-affarijiet tal-partit flok il-Viċi Kap uxxenti Robert Arrigo. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista qalu li l-fazzjoni ta' Delija qiegħda tħeġġeġ lil Vassallo biex jerġa' jikkontesta l din il-kariga. F'Ottubru tal-2017 wara li Adrian Delija nħatar kap, Edwin Vassallo kien jikkontesta l-kariga ta' Viċi Kap għall-affarijiet tal-partit. Iżda dakinhar rebaħ Robert Arrigo. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista qalu li l-fazzjoni ta' Delija qiegħda tħeġġeġ lil Vassallo biex jerġa' jikkontesta din il-kariga, bilan li l-Kap Nazzjonalista ma jispiċċax persuna mill-fazzjoni ta' Busuttil li għandu ossessjoni kbira biex terġa' tieħu l-poter fil-Partit Nazzjonalista. L-istess sorsi żidu jgħidu li l-fazzjoni ta' Busuttil qiegħda toqgħod lura milli tressaq isem il-quddiem għal din il-kariga li titlob impenn kbir, fost oħrajn biex tiġi indirizzata l-problema ta' miljuni kbar ta' djun li għandu l-Partit Nazzjonalista. Fl-aħħar ġimgħa d-Deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo spiċċa fil-mira ta' bosta esponenti tal-fazzjoni ta' Busuttil, fosthom tas-sieħba tiegħu Kristina Ketkuti, wara li ħareġ jistaqsim li qed jiffinanzja lill-blogger Manuel Delija. Dan wara li fil-blog tiegħu Manuel Delija staqsa jekk Jorgen Fenek is-suspettat mandant fil-tita Defni Caruana Galizja ħallas l-kampanja ta' Delija fit-telliq għall-Kap Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.